Harlil, Mediterranean Maritime Hub, Malta Maritime Forum, Tag Malta, Palumbo Group, Valletta Cruiseport, Malta Dockers Union, Malta Freeport, Port Logistics Operations, Professional Nautical Services Cooperative, Maritime MT, Malta Maritime Pilots, Oil Tanking, Transport Malta. Iż-żwiemel tax-xogħol. It-taf guys tal-portijiet. Min jimbotta u min jiġbed. Saħħa impressjonanti. Jifilħu għall-bastimenti 1000 darba akbar minnhom. Flimkien jiffurmaw tim formidabbli. Preċiżjoni, paċenzja, pressjoni u potenza. Il-laneċ tal-irmonk fil-portijiet Maltin. Il-baħar u t-temp mhumiex klijenti faċli. Żid magħhom bastimenti enormi li għandhom bżonn jidħlu jew joħorġu fil-port u l-istorja tikkomplika ruħha. Bħal klieb tal-assa li jżommu l-merħla u jaħduha fejn irid ir-raj, il-laneċ tal-irmonk jiġbdu u jimbuttaw sakemm il-ġolf dieħel jew ħireġ mill-port jiġi kkontrollat u jittieħed fejn hemm bżonn. Irmiġġi, luħ minn mal-moll, skorta, tħul u ħruġ mill-baċiri, servizzi ta' sigurtà fil-port, lesti għalli jista' jinqala. Il-laneċ tal-irmonk fil-portijiet Maltin huma ħolqa essenzjali għall-industrija marittima. Mingħajrhom, ħafna bastimenti ma jkunux jistgħu jidħlu fil-portijiet, la blikel, la biżejt, la bil-gass u lanqas bil-containers li huma essenzjali għall-kummerċ Malti u dinji. Naħba il-daqs tal-vapur li jisku fil-portijiet tagħna llum il-ġurnata u anke mħabba ċertu restrizzjoni ta' spazji fejn jistgħu jmanovraw daw il-bastimenti. ċertu tipa ta' vapuri għax mhux kollha ikollhom bżonn l-assistenza tax biex jitlu fil-portijiet joħorġu mill-portijiet ta' Malta. Li tal-ħaġa essenzjali hija li tagboat tkun l-ewwel ħaġa manovrabbli biex tkun tista' tmur fil-pożizzjoni fejn jitlob il-pilota biex tkun tista' tassist il-bastiment, fl-istess inħu jkollok ċertu saħħa ta' magni biex tkun tista' tinbotta jew tiġbed il-bastiment fil-direzzjonijiet li jkollu bżonn il-pilota. Imma barra minn hekk hemm ukoll servizzi anċillari oħrajn bħal ngħidu aħna f'każ ta' nar li għandna ta' equipped ukoll firefighting equipment. Anka tarbiż oħrajn equip għal kontra xi tip ta' pollution li jista' jkun hemm, jiġifieri hemm servizzi oħrajn anċillari li jistgħu jitwettqhom dawk tarbiż ukoll. Il
il-servizz tal-tugboat huwa servizz meqjus, servizz essenzjali illi basikament huwa jipprovdi safety features fil-attività tal-port. Ġifieri hemmhekk hija ħaġa fundamentali biex ikollok il-ħolqa ta' attivitajiet fil-port tiġi mqdija mill-aħjar mezz possibbli. Hijek il-freeport. Tipjana illi daħa jagħmel investiment fit-tul fil-crane handling equipment tiegħu u qed jaħseb li kollu fast turnover ta' containers, mela aħna irridu nżobbu l-pass ma' dik it-tip ta' investiment. Il-lanetx tal-irmonk huma korrazza impressjonanti ta' saħħa li bil-bosta tisboq id-daqs tagħhom. Din is-saħħa ġejja kemm mid-disin tal-qoxra, kif ukoll mis-saħħa tal-magni. Il-buq tal-lanċa tal-irmonk għandu d-disin tal-iceberg. Ħafna minnu huwa taħt l-ilma. Minħabba li żaq il-lanċa tinsab fil-font, din kważi teħel fl-ilma. Dan jgħinha biex meta tiġbed jew timbotta ikollha aktar saħħa. Ma dan magni enormi. Madwar 7,000 brake horsepower jew aktar biex jagħmlu xogħolhom f'kull kundizzjoni mitluba minnhom. Dan mhux kwistjoni li qed issuq bastiment minn post għal ieħor, dan huwa qed timmanuvra tagboat qed tassisti bastiment li anke humixi, jiġifieri il-manuvra hija dinamika ħafna, il-kaptan tkun moħħu hemmhekk u qed josserva il-manuvra l-bastiment ukoll. Biex jekk jara l-bastiment qed joqrob ħafna lejh anke juhu prekawzjoni biex ma jkunx hemm kolliżjoni ħajdu hekk qed ukoll nifhmu li tagboat tkun ħafna drabi qiegħda timbutta, jiġifieri fiżikament qed tagħmel kuntatt mal-bastiment. U l-kaptan daqshand qed joqgħod attent ma sara kemm li tagboat u kemm il-bastiment ukoll. Il-lanetx tal-irmonk mhumiex magħmula biex jiġru, imma biex ikunu aktar b'saħħithom. Aktar milli l-ħeffa tal-atleta jixbħu aktar lill-ġelli da sumo. Lanċa tal-irmonk li kienet għaddejja biex tassisti emerġenza fil-port il-kbir, ħalliet rima mal-blatt taħt il-Forti Sant'Anġlu daqs l-aqwa grigalata. Rima hija kbira ħana jew ġenerata mill-magnum mill-iskrejjen, tagboat llum għandhom skrun ta' 2.8 meters diametru, ġifieri tista' timmaġina ġifieri ir-rima li tgħux minn dawn l-iskrejjen. Jekk għal laqgħat tgħaddi xi dgħajsa żgħira jew anke forsi xi kemm intruż, ovvjament jista' wkoll ikun hemm ir-risku li tinqelbe, ġifieri importanti li dawk li jkunu qegħdin joħdu sem fl-operazzjoni jaraw li jinformaw lill-awtoritajiet ovvjament ukoll jinformaw lill-dawn mezzi biex ma jgħidux daqshekk fil-viċin. L-Armada LNG Mediterrana. Floating storage vessel li fih jinħażen il-gass għal power station ta' Malta irmiġġat f'Mar Saxlok. Fih kobor ta' kważi 3 grounds tal-futbol. Kien wasal iż-żmien li l-Armada terġa' tieħu provvista oħra ta' gass. Pratikament qed naraw li qed jiġi gas carrier għaw Malta jisu darba kull siġġimgħat. Dawn jieħu darba tagboat, sewwa, jiġifieri kemm dħul u kemm ħruġ. Għax ila li xukol il-għax il-gas carrier, jifdak li ħaj eventualment uħti tabija tijaw. Il-provista tal-gas kella titwassal permezz ta' tanker MV Galea. Mibni fl-2002, l-MV Galea huwa ftit akbar mill-floating storage unit li hemm irmiġġat f'Dellimara. Il-kumpanija tal-lanetx tal-irmonk irċiviet l-ordni biex tassisti lill-MV Galea biex jitrakka mal-Armada LNG Mediterrana. Ħalli jsir bunkering ta' gass minn wieħed għall-ieħor. Għal din l-operazzjoni issejħu erba' lanetx tal-irmonk. Ġurnata qabel l-operazzjoni l-MV Galea tfaċċa fuq ix-xefaq. Kien għamel vjaġġ ta' xahar sħiħ mill-port ta' Point Fortin fit-Trinidad and Tobago.
l-operazzjoni kellha tibda fis-sitta ta' filgħodu. Tliet lanet xalermonk kienu għall-est fil-port ta' Marsa Xlokk. Min-naħa tagħha, l-empty spinola kienet xogħol fil-port il-kbir. Fl-erba ta' filgħodu, l-spinola kellha tibda l-vjaġġ tagħha mill-Marsa direzzjoni dell-Imara. Kien għadu dlam. L-inħawi tal-menqa fil-Marsa kienu kwieti għajra l-dajsa li kellha titlaq xi provisti. Meta wasal il-kaptan u l-ekwipaġġ, il-magni tal-ispinola ħadu l-ħajja. L-ispinola bdiet ħirġa mill-port il-kbir. Xefa beda jidher l-ewwel dawl li tħallat mad-dawl tal-bastimenti li kien hemm lil minn Malta. Is-sema kien ċar. Iżda fuq ix-xefa, front ta' sħab kien qed jidher qisu katina ta' muntanji fl-isfond. Malli l-ispinola bdiet riesqa lejn Marsa Xlokk, fuq ix-xefa beda jidher il-galea. Lest biex jieħu l-assistenza tal-lanetx tal-Irmonk. Balanec tal-Irmonk li qed jippreparaw biex jassistu lit-tanker tal-gass MV Galea biex jittrakka mal-armada LNG Mediterrana li hemm irmiġġat fil-ponta ta' dell-Imara. L-empty spinola kellha tiġi mill-port il-kbir. L-erba lanetx tal-Irmonk resqu lejn il-galea. Intefa ħabel mit-tanker biex miegħu titella ċima mill-ispinola. Għabu li jtiju għarba ta' għalta bizzarġ ta' għazzu għedin li għedin najdu maħna pushpull, għedin jimbuttaw u għaddittur jistaw jixbiw kol fuq il-vapur. Li jirruqo l-attenti l-kapani jgħalli ir-rima ta' tal-bot l-ohra li għedha fiċin tijaw ma teffet għax li tal-bot tijaw, għax taf ġviri id-dawallu il-tal-bot rima ta' tal-bot l-ohra, ġviri iva, li tukunem korna minn kbir bej il-piloti, bej tal-masses, biex dan ovvijament jġi evita. Il-galea kellu jiddaħħal qrib il-Mediterrana, jiddawwar u jiġi trakkat miegħu iħares il-barra. Kull darba li l-ispinola bdiet tiġbed il-galea, iċ-ċimi tiegħu jinstemgħu jiġġebdu b'saħħa impressjonanti. Irru naħsbu f'kollox. Mhux sempliċement li ċima hija b'saħħitha, imma li ċima hija anke ħafifa kemm issa jkun, għaliex iktar ma ssir il-konnessjoni bejn tal-bot u l-bastiment mal-ajr,
iktar tagboat kun tista titbiet kemm il-vapur biex daqs f'dak il-każ tkun iktar safe ħajru. Alla nippruvaw nużaw kemm sekun ċimi li huma ħfief ħajru. Imma fl-istazin b'saħħithom. Aħna nużaw ċimi li huma tliet darbiet iktar b'saħħithom mis-saħħa tat-tagboat. Ġifieri biex nagħtu eżempju ċar faċli, jekk tagboat hija 70 dambular pull, iċ-ċim għandha tkun mhux inqas minn 210 tons minn mum breaking load. Sewa, iċ-ċim l-lum il-moderni huma ultra high modulus polyethylene, dawn pratikalment is għandhom l-istess saħħa ta' wire rope, sewa, ġifieri, imma il-weight huwa one tenth ta' wire rope. Manuvra li ssir bil-galbu u b'attenzjoni li damet sagħtejn sħaħ. Pala manuvra issa tal-erba' laneċ, issa jonqos, kien hemm ġiex laneċ issa laqt jerħihom, ikomplu ġiex laneċ oħra jinbuttaw fuq f'nofsu u jagħti ċ-ċimi li jkollu bħal fuq il-vapur tal-Armada LNG. Bl-ispinola iddawwar lill-galea miċ-ċima, il-bastiment beda jdur ħares il-barra lejn il-baħar minn fejn ġie. Wara li ġie biswit il-Mediterrana, l-ispinola ħallet ftit u kien imiss li t-tugboats l-oħra biex jimbuttaw lill-galea bil-mod għal fuq il-Mediterrana. Il-laneċ tal-Irmonk komplew jimbuttaw sakemm iżommu lill-galea mal-Mediterran. Dawk iż-żewġ tags li huma il-push-pull tags dawk qegħdin fuq il-ġemm tal-bastiment li jistgħu kemm jimbuttawh biex jersaq viġin tal-ieħor jew jilqgħuh il-barra biex ma jidħolx jaġġel l-bastiment li jgħor, dawk huma normalment tlaħħa żewġ tags li jiġu release, li jiġu merħija. Il-tag li tkun il-poppa u l-pruwa normalment appena kif jiġi fil-pożizzjoni l-bastiment dawk jistgħu jiġu release rilaxxati. Fl-aħħar, il-laneċ tal-Irmonk bdew ħallu lill-galea u jirritornaw lejn Marsa Xlokk. L-ispinola ħadet lura ċ-ċima li bija kienet qed iżżomm lill-galea. Il-laneċ kollha tal-Irmonk irħewla biex jirmiġġaw fuq il-molla posta għalihom fil-Freeport. Lesti għall-biċċa xogħol li jmiss. Għalkemm it-tags eventwalment wara li spiċċat il-manuvra ġew released, imma xorta dawn għadhom standby għal kull eventwalità. Għalla ħasqat f'każ ta' li jkun hemm xi dik ta' gas jew għalla ħasqat jkun hemm nar li fimni mhux probabbli ma għalla ħasqat jittaqs qegħdin hemmhekk 24/7 biex ikun jistgħu jagħtu l-għajmuna u l-assistenza lill-protezzjoni ċivili. Il-laneċ tal-Irmonk huma armati sa snienhom anki biex jiġġieldu xi inċidenti li jinvolvu n-nar. Fl-ewwel anniversarju ta' meta ntilfet it-tieqa tad-dwejra għal illa tal-elementi, l-ispinola se tetturi l-qawwa tal-armar għat-tifi tan-nar tagħha billi bl-ilma li tefet reġgħet ikkreat tieqa bl-ilma. Il-fire monitor qed jiddispejjaw 2600 kubu ilma fis-sija u ilma baħar. Huma għandhom il-pumpi tagħhom qabdin mal-main engines mħabba l-power kollu li jkollhom bżonn. U bis-saħħa ta' dal-power iwaddbu l-ġett jistgħu jaħdmu kemm ġett kemm inkella jifsħu biex jibgħedu sħana mill-lanċa u nkunu nistgħu naħdmu bħala servizz ta' tifi tan-nar.
Is-settur tal-laneċ tal-Irmonk joffri impik u opportunità ta' karriera f'diversi osma. Nistanejt il-lum id-domanda ta' snajiet fl-osma kolla, għasab għara fil-maritim, u ija kbira, il-supply ija skarsa, dak li huma snajiet tal-art fitters b'esperjenza bil-kwalifiki meħtieġa insibu mhux ma nsibux. Però kif diġa qed hemm barra ma teżistix it-tag Malta waħedha, hemm industrijiet oħrajn u x-xogħol illum jitlob illi jrid ikollok pool ta' nies ta' din il-kwalità available. L-iktar situazzjoni li teħtieġ li tiġi indirizzata hija fil-loqsma tal-ekwipaġġi. F'xogħol bħal dan, l-investiment huwa kontinwu. Ġiet mibnija lanċa oħra tal-Irmonk f'Tarzna fit-Turkija. L-Emti Vittorjoża. Il-Vittorjoża ħajwek, teknikament, purament teknika ġifieri hija li l-tip ta' magni li se jkollu installati huma differenti mill-magni li għandna fuq tal-boats l-oħra. Dik hija l-iktar punt tekniku differenti. Biss minn kemm ilu li sar il-proġett ta' Dil-Limara, ġifieri it-terminal tal-gas biex niftehmu sewwa, aħna bħala kumpanija ħsibna wkoll li t-tags li jinbnew ikollhom ċertu apparat biex il-lanix ikunu iktar safe. Kem għal-kru nifsu u kem għal-ħadd ieħor biex kun jisaw jaħdmu f'daw l-LNG terminals. Aħna tkellimna ma' diżinjaturi ta' tugboats u għamilna dak l-apparat kollu, eżempju li l-wheelhouse l-għu tags tiġi iżolata mill-komplement tal-bastiment f'każ li ikun hemm xi leak ta' gas u din il-wheelhouse hemm sistema ta' arja pressurizzata, allura żomm il-wheelhouse pressurizzat biex flok jidħol il-gas ġo l-wheelhouse li jistgħu ovvjament ħsara jkun perikolos għall-ekwipaġġ, imma pjuttost taħrab l-arja biex bekk ma jidħolx il-gas. L-investiment huwa verament kontinwu. Fir-rigward tan l-investiment fit-Tag Malta huwa id-dettall tista' tgħid mill-industrija. Jekk inti għandek l-infrastruttura li għandna kemm fil-port il-kbir kemm fil-porta ma' sexlok li hemmhekk l-attività tikber basikament by the day, fej għandek infrastruttura tiġi congested fej il-fond tal-baħru li hu. Allura inti trid attrezzatura li hija idonja biex topera f'dik it-tip ta' klima. Wara ġurnata xogħol oħra, il-laneċ tal-Irmonk li kienu mar saxlok kellhom jassistu għall-ħruġ ta' bastiment tal-containers l-MV Georg Forster li kien hija tirmiġġat mal-Mol tal-Freeport. Terminal 2 Nord, bażikament il-mhuwiex daqshekk ristrett, imma l-unika ħaġa li hemm breakwater żgħir li joħroġ minnaħa tal-oil tanking terminal. Jiġifieri u dak joħloq ċertu riski li tags għax il-kaptan ikun, jiġifieri it-tagboat li qed jsist il-bastiment fuq in-naħa tal-pruwa nett tal-bastiment irid joqgħod attent minn dak il-breakwater bażikament. Allora importanti li l-ewwel il-bastiment jersaq iktar lejn Birżebbuġa biex jingħata spazju li kittag biex kun tista' timmanuvra. Ikun hemm każi fejn il-pilot jekk ikun pereżempju ħadd tagboat partikolarment mingħajr ma jkollha l-fejtaġ torbot jibgħata fuq in-naħa l-oħra u jibgħata tibbutta biex fl-istess ħin tassisti li tagboat l-oħra li qiegħda tiġbu. Lanċa tal-Irmonk ħadet ċima mill-poppa biex tkun tista' tiġbed lil Georg Forster il-barra mill-moll. Malli l-Georg Forster inqala mill-moll, lanċa oħra tal-Irmonk daħlet bejn il-moll u l-bastiment. Bis-saħħa kollha, il-lanċa tal-Irmonk bdiet timbotta lill-ġgant il-barra mill-moll. X'ħin il-Georg Forster inqala mill-moll u ġibi dritt il-bokka tal-port, beda jsalpa bil-mod il-barra.
il-laneċ tal-irmong baqgħu miegħu sakemm l-operazzjoni kienet kompluta. Il-laneċ tal-irmonk daħlu lura. Kellhom ikunu għall-est l-għada fil-għodu, meta it-tanker Galea kellu jinqala minn mal-Mediterrana wara li sar il-bunkering tal-gass. L-eżistenza tat-tak ħatibqa. Jekk teqbax bl-istess to the same extent, jekk tubiżi. Pala sigurta tal-vapuri, pala sigurta tal-nies, pala sigurta tal-infrastruttura portuali, jena nemmen l-użu ta' bus hemmhekk. L-iktar ħaġa li qegħdin fl-industrija llum jitkellmu fuqha hija crewless tags, jiġifieri aħna nixtarmuk mingħajr nies abbord, jiġifieri din hija. Diġà saru xi testijiet, jiġifieri għalkemm it-testijiet li saru kien hemm il-kruxor ta' bord imma mingħajr ma mislebda ħaġa fuq ġiet immanovrata remotely, qed tifhem. Imma at the end of the line, xort hemm xi ħadd qed jopera l-line ċassar jekk hux remotely jew jekk hux minn abbord xorta. Imma ovvjament din hija xi ħaġa. Qed narawha qed titkellmu fuq anke fuq vapuri llum, illum qed titkellmu jiġifieri eventualment fil-futur qed naraw vapuri li jbaħru minn port għall-ieħor mingħajr ekwipaġġ abbord. Il-fatt li aħna paratak Malta aħna parti integrali minn grupp dik tesponina l-opportunitajiet. Aħna kumpanija li hija sister company tagħna fis-qallija tista' tgħid li bejna it-tnejn we capture the Mediterranean basin dak li huwa offshore opportunities bit-tax tagħhom. Iġifieri jiena nemmen li anki fl-offshore nistgħu nagħmlu iżjed. Iż-żwiemel tax-xogħol jibqgħu għaddejjin lejlu nar jiġbdu u jimbuttaw bastimenti bil-bosta akbar minnhom. Biex ix-xogħol jibqa' għaddej. Il-ħajja fil-port ma tispiċċa qatt. Harlil Mediterranean Maritime Hub Malta Maritime Forum Tag Malta Palumbo Group Valletta Cruiseport Malta Dockers Union
Malta Freeport. Port Logistics Operations. Professional Nautical Services Cooperative. Maritime MT. Malta Maritime Pilots. Oil Tanking. Transport Malta.